Taħt gvern nazzjonalista mmexxi minn Lawrence Gonzi permezz tal-impjant tal-heavy fuel oil kienet jinħaraq fix-xejn l-ammont ta' madwar 100 miljun euro fis-sena. Dan intqal minn David Gallia li kien project manager tal-proġett tal-Elettrogas waqt seduta tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li qed jiddiskuti l-kuntratt tal-Elettrogas. Kien hemm ħela żejt jinħaraq fl-arja fix-xejn ta' madwar 100 miljun fis-sena bejn ieħor. Il-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes, kien il-kawża wkoll ta' mart respiratorju. Il-project manager tal-proġett tal-Elettrogas qal kif l-Eni Malta kienet kumpanija falluta, filwaqt li l-prezzijiet tal-heavy fuel oil kien jammonta l 70% tal-operat tal-Eni Malta. Il-fatt li forsi għajna d-dejjin taħt gvern bil-heavy fuel oil, seta' jkun li din il-ħela ta' 100 miljun kienet iktar faċilitata? From a technical point of view, li nista' ngħidlek li iva kien hemm ħafna ħela f'dak il-kuntest. Gallia spjega wkoll kif gvern nazzjonalista irċiva pariri ċari minn esperti biex jaqleb għal gass għax anke kien jaqbel finanzjarjament. Dan baqa' qatt ma seħħ taħt gvern nazzjonalista. Jekk għandniex ninvestu in a power station mhijiex jekk għandniex ninvestu jew le, imma l-ixu kienet meta mmorrux għal gass. U l-konklużjoni tiegħu kienet l-isma' jaqblilna mmorru issa għal gass għaliex nifrankaw il-flus. David Gallia saħaq ukoll li mingħajr il-power station li taħdem bil-gass ma setux jorħsu l-kontijiet tad-dawl u laqqas tagħlaq il-power station tal-Marsa. Hawnhekk semma kif din tal-Marsa kienet niġġes ħafna u nżammet taħdem minkejja li kienet teknikament skaduta. Intant fil-laqgħa spikka l-atteġġament aggressiv min-naħa tal-Oppożizzjoni fejn f'mument minnhom id-deputat nazzjonalista Carola Aquilina qabad u sabba d-dokument quddiem ix-xut. Iġbi inti Thomas li attendejt tal-qamija. Tal-program sponsoring team. Forsi tiftakar il-memorja. Għallem, ħatiftakar.